Stħarriġ dwar l-andament turistiku Awċi sab li matul is-sena li għaddiet kien hemm xejra inkoraġġanti b'42% jwieġbu li n-negozju tagħhom mar aħjar mis-sena ta' qabel, 39% jwieġbu li baqa' l-istess u 18% rapportaw tnaqqis. Fl-istħarriġ tal-Assoċjazzjoni Turistika Awċija l-GTA ħadu sem bosta sidien ta' lukandi u ristoranti, ċentri tal-azz, operaturi televjaġġar u aġenziji tal-postijiet tal-kera. Ix-xejra pożittiva ħarġet l-aktar fid-der mis-suq barrani b'67% fis-sruħ bħala tajjeb jew eċċellenti, 55% qalu li kien aħjar mill-2023. Min-naħa l-oħra s-suq domestiku ppreżenta stampa aktar bilanċjata, 42% fis-sruħ bħala tajjeb jew eċċellenti, 38% qalu li kien medju u 19% dajjef. Imqabbel mas-sena ta' qabel 29% qalu li raw aktar Maltin, 42% raw l-istess livelli u 29% raw tnaqqis. Dwar id-dħul li kellhom fl-2024, 58% qalu li kien tajjeb jew eċċellenti, imqabbel mal-2023, 52% qalu li żdiedilhom id-dħul, 30% qalu li baqa' l-istess u 18% raw tnaqqis. 83% qalu li d-dħul żdied minħabba żieda fil-klijentela u mhux minħabba żieda fil-prezzijiet. Għall-istaġun tal-miliet u tal-ewwel tas-sena, 29% qalu li kellhom dħul akbar mis-sena ta' qabel, 39% l-istess u 32% raw tnaqqis. Minkejja dawn l-iżviluppi pożittivi l-operaturi qalu li għandhom iħabbtu wiċċhom ma' sfidi sinifikanti, kważi 79% qalu li jinsabu mħassba miż-żieda fl-ispejjeż. Sfidi oħra huma żieda fil-prezzijiet, in-nuqqas ta' ħaddiema, il-permessi ta' xogħol għal ħaddiema barranin u xogħlijiet infrastrutturali li jtelfu mill-mistrieħ li joffri Għawdex. 76% wrew tħassib li ż-żieda fl-ispejjeż tista' tgħeddet il-kompetittività ta' Għawdex bħala destinazzjoni turistika.